Irridu ninvestu fikom. Klim il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-inaugurazzjoni tal-korsa l-ġdida tal-atletika fil-Marsa illi issa laħqet livell olimpiku. Dan il-proġett ta' rinnovar tal-korsa tal-atletika fil-Marsa Sports Ground sewa madwar 600,000 euro. Grazzi għal dan l-investiment, din il-korsa issa se tkun tista' tilqa' fiha kompetizzjonijiet ta' livell internazzjonali. Ix-xogħol estensiv li sar fil-faċilità tal-atletika fil-Marsa kien jinkludi l-qluħ tal-wiċċ sintetiku kollu, tiswiet fuq il-wiċċ tal-asfalt kif ukoll bosta xogħlijiet ta' rinnovar tal-faċilitajiet sportivi l-oħra fi dan il-kumpless. Il-Prim Ministru qal li l-qasam sportiv huwa ferm għal qalb il-Gvern u fi żmien li ġej se naraw aktar investimenti f'aktar faċilitajiet sportivi. Iżda fuq kollox investiment u tħaddim bis-serjetà ta' strateġija nazzjonali tal-isport. Il-Prim Ministru qal li f'pajjiżna għandna bżonn mentalità ta' winners, ta' rebbieħa, ta' poplu li għalkemm jaf li għandu l-limitazzjonijiet tiegħu jaf iżda li għandu l-potenzjal biex jikseb aktar. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal li permezz tal-proġetti sportivi li qed isiru se nkomplu niġbdu lejn pajjiżna turiżmu sportiv fejn ikollna timijiet u klabs barranin f'Malta. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sports Malta Marku Tajjar qal li dan il-proġett jagħmel parti minn programm estensiv ta' finanzjament għat-titjib ta' faċilitajiet sportivi li se jospitaw il-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa f'pajjiżna fl-2023. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.